75 għaqda volontarja ingħataw 800,000 euro sabiex ikunu jistgħu wettqu proġetti ta' fejda fis-soċjetà Maltija. Dawn il-fondi ingħataw mis-segretarju parlamentari responsabbli mill-għaqdiet volontarji Clifton Grima waqt ċerimonja ġewwa lukanda ewlenija fil-Furjana. Wanjus kellem mal-Patri Franġiskan Fader Marcellino Mikallef li spjega kif il-Patrijiet Franġiskani qed igawdu minn din l-iskema ta' għajnuna tal-Gvern biex jgħinu lil nies vulnerabbli. Aħna l-Franġiskani għamilna dik li tissejjaħ kċina Franġiskana li fija sa nilqgħu 100 persuna kuljum. Dan sa nagħmluh billi sa noffru mhux biss l-ikla ta' nofsinhar b'xejn, imma sa jkun proġett holistiku sabiex nkunu ta' support għal dawn in-nies li huma vulnerabbli, dawn in-nies li huma fl-aħħar skaluna tas-soċjetà tagħna. Barra dan, il-Patrijiet se jkunu qed joħolqu pjattaforma fuq il-midja soċjali li l-ikel żejjed li jkollhom ikun jista' jitqassab b'mod iżjed faċli sabiex ma jkunx hemm ħela tal-ikel. Waqt din il-konferenza l-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal kif dawn l-inizjattivi jgħinu l-għaqdiet volontarji li jaħdmu f'diversi oqsma. Għandna dawn numru ta' proġetti li flimkien jammontaw għal aktar minn 800,000 euro illi permess tagħhom 75 għaqda volontarja li jaħdmu f'diversi setturi fosthom tal-kultura, drittijiet tal-bniedem, aspett sportiv u varji aspetti oħra ħajkun qegħdin propju jwettqu daw il-proġetti li ħajkun qegħdin bil-fatti iwettqu bidla l-aħjar fil-ħajja ta' ħafna familji Maltin u Mawġin.